Fl-aħħar sigħat feġġew 7 każijiet ġodda ta' Coronavirus f'pajjiżna. Is-7 persuni rriżultaw pożittiv għall-virus minn fost 778 test. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci qalet li l-każijiet pożittivi f'Malta issa tellu għal 503. Persuna li għandha bejn l-10 u 19 sena fieqet mill-virus biex issa għandna 64 każ attiv. Il-Professur Gauci qalet li omm u bint ħarġu pożittivi għall-Coronavirus. L-omm ta' 41 sena bdiet bis-sintomi ta' deni u ġeħ fil-muskoli fid-disgħa ta' Mejju. Binta ta' sentejn bdiet bis-sintomi ta' ġeħ fiż-żaqq fit-tmienja ta' Mejju. 3 persuni li jaħdmu f'sala fl-isptar Mater Dei irriżultaw ukoll pożittiv għal COVID-19. Maltija ta' 41 sena kellha s-sintomi ta' tuħ ta' nifs u ġeħ fis-sider fost oħrajn. Filwaqt li Malti ta' 24 sena u Maltija ta' 26 sena li jaħdmu fl-istess sala ma kellhom l-ebda sintomi imma ħarġu pożittivi wara ġew ittestjati mill-awtoritajiet tas-saħħa. Malti ta' 41 sena li huwa ħaddiem tas-saħħa f'Kering Rek irriżulta pożittiv għall Coronavirus. Huwa ma kellu l-ebda sintomi u nqabad pożittiv minn eżaminar li qed isir mill-awtoritajiet tas-saħħa. Il-Professur Gauci qalet li Maltija ta' 30 sena wkoll ġiet pożittiva għall Coronavirus. Il-mara ma kellha l-ebda sintomi iżda marret mas-sieħeb tagħha biex isir test fuqu wara li qal li beda jħoss xi sintomi. Is-sieħeb tagħha riżulta negattiv u jsar magħruf li infettata. Il-Professur Gauci qalet li f'kull każ pożittiv li nqabad l-awtoritajiet tas-saħħa jintraċċaw il-persuni li sta kellhom kuntatt ma' dawk infettati. Spjegat li persuna infettata bil-Coronavirus qed tingħata l-kura fit-taqsima għal kura intensiva, filwaqt li persuna oħra qed tinżamm fit-taqsima tal-mart infettiv fl-isptar Mater Dei. Dan filwaqt li 3 persuni qed jingħataw il-kura fl-isptar Boffa u 3 oħra fl-isptar St. Thomas. Palma qegħdin taraw jekk tqabbel ukoll ir-rata tal-admissions li jkollna fl-isptar tagħna mqabbla ma' dak li kien qed jiġri barra minn Malta u anke n-numru ta' mwiet sa issa aħna żamminihom ukoll numru li huwa baxx. Li huwa kollu sforz tal-miżuri kollha li ttieħdu u anke sforz li jkun hemm kollaborazzjoni mill-pubbliku. U minn hawn dejjem nappella l-pubbliku biex inkomplu nsegwu l-istruzzjonijiet li aħna qegħdin nirrilaxxaw il-miżuri u n-nies ikunu jistgħu jibdew bil-mod imorru għal ħajja normali tagħhom. Però ma tistax tkun ħajja kif kienet qabel, allura importanti li aħna nkomplu nsegwu dawn il-miżuri anke pereżempju li nilbsu l-maskri meta nitlu fil-ħwienet li ma jidħlux ħafna nies f'daqqa fil-ħwienet. Komplit tappella sabiex jiġu mħarsa n-nies vulnerabbli minn din l-imxija. L-importanti li aħna nżommu s-sitwazzjoni stabbli. Ħalli bekk aħna nkunu nistgħu nibqgħu mixjin il qudiem u naraw li s-sitwazzjoni tibqa' stabbli ħalli bekk aħna nkunu nistgħu nkomplu bil-mod il-mod nerħu wkoll mill-miżuri sakemm is-sitwazzjoni tibqa' dejjem stabbli. Ħaġa pożittiva li dejjem kellna aħna minn mintu bdejna hija li aħna proteġejna lin-nies li huma vulnerabbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.